L-għaqda Soċjetà Mużikali Kristu Sultan Banda Pawla ġiet salvata minn riskju serju ta' żgumbrament wara li l-Ministeru għall-Kultura daħal f'konvenju maċ-ċenswalisti tas-sede tagħha. Permezz ta' dan il-ftehim, id-drittijiet kollha taċ-ċenswalisti ser jgħaddu għand il-Ministeru sabiex bekk tiġi evitata sitwazzjoni legali illi kienet qed tpoġġi fil-periklu l-operat tal-każin. L-investiment fuq dan il-każin si jaqbes il-miljun euro. Il-kuntratt finali mistenni jiġi firmat fi żmien sentejn sabiex it-titlu sħiħ tal-proprjetà jiġi konsolidat favur il-Gvern. Il-President tal-Għaqda Soċjali Mużikali Kristu Sultan Banda Pawla, Clayton Kaskun, għal li b'dan l-intervent l-Għaqda Soċjali Mużikali tista' tħares il-qudiem b'serħan il-moħħ u tkompli twettaq il-missjoni tagħha li jżomm ħajjin it-tradizzjonijiet mużikali u kulturali illi jagħmlu parti mill-identità Maltija. Dan l-intervent min-naħa tal-Gvern tfisser serħan il-moħħ għaliex matul is-snin sena wara l-oħra dejjem nisimgħu illi iż-żmien tal-kuntratt ta' dan il-każin dejjem qed jispiċċa u allura tibda tinkwieta ħabba u liedna illi bħalna nixtuqhom igawdu dis-seda wkoll u l-frott li ħallejna aħna jkun jistgħu jkomplu fuq huma. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici saħaq li dan il-pass juri l-impenn ċar tal-Gvern lejn il-ħarsien tal-każini tal-banet u rwol ċentrali tagħhom fil-komunitajiet Maltin. Qal li dawn is-soċjetajiet jagħtu kontribut kbir mhux biss fil-festi iżda wkoll fil-ħajja soċjali u kulturali tal-lokalitajiet. Sissa, il-Gvern investa ma' 30 miljun euro fl-akkwist ta' drittijiet fuq 14 każin tal-banda ieħor li llum huma mħarsa b'mod konklusiv.